Fil-ġurnata li fija pajjiżna ngħaqad man-Nazzjonijiet Magħquda sabiex jiċċelebra jum l-anzjani, MART il-Prim Ministru Lydia Abela ħadet l-opportunità sabiex permezz ta' kitba fuq il-profil tagħha ta' Facebook tkabbar l-għarfien fuq il-problema tas-solitudni fl-anzjani, fenomenu li jolqot persentaġġ mhux żgħir tal-anzjani f'pajjiżna. Dr. Abela spjegat kif is-solitudni kienet ukoll sfida li ġabet magħha l-COVID-19, iżda madankollu wieħed għandu jfittex li jżomm kuntatt permezz ta' mezzi teknoloġiċi. Dan l-istazzjon tkellem mal-Professur Andrew Azzopardi li spjega kif xi kultant tant ninqabdu fil-ħajja maġla tagħna illi lill-anzjani tagħna intuhom il-ġenb. Spjega kif maż-żmien bosta ħadu lill-anzjani tagħhom sabiex ikunu siguri f'dar tal-anzjani fil-waqt li ma jkunux ingħataw widen meta wrew ix-xewqat tagħhom. Huma investew fina u għamluna n-nies li aħna u għamluna l-persuni li aħna, imma aħna x'għamilna aħna konna kuntenti li nagħtuhom il-biċċa iż-żgħira, inserħu moħħna aħna aktar milli naraw huma verament xi jridu. Allura dik tikkawża ovvjament għaliex meta inti anzjan tħallih waħdu tikkawża ovvjament solitudni, dwejja kbar li toħloq anke problemi ta' saħħa fiżika. Min-naħa l-oħra l-Professur Marvin Formosa spjega kif dan il-jum infakru wkoll il-kisbiet kbar li saru sabiex l-anzjani llum ikunu aktar involuti fis-soċjetà. Irridu nżommu kuntatt kemm jista' jkunu inkoll naraw li kulħadd huwa tajjeb fit-teknoloġija. Però importanti huwa li nittrattaw l-anzjani bħala ċittadini sħaħ fis-soċjetà.